tisma' talba tiegħi, għatini widen nitolbok bil-ħnina, teġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax int Alla tiegħek u fik nittama għax int il-ken tiegħek u ruħi bilaċ għalik. Tikkondannax mulej għax ebda bniedem hu ġust quddiemek, għax l-għadu għamel għalija tefani taħt riġlek. Fidlhom xeħedni namar bħal min imut għal dejjem, ruħi tinfena minn ġewwa, qalbi titnieħed ġewwa fija. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax int Alla tiegħek u fik jien nittama għax int il-ken tiegħek u ruħi bilaċ għalik. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor tħallux qalbkom titħawwat, il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija ekku l-aħħar darba konna qegħdin nitkellmu fuq personaġġ importanti bibliku oħra li hija Annaħ. Edna li din Annaħ kienet mara li kienet edbati ħafna. Hija kienet waħda min-nisa li kellu walkana, kien hemm ukoll Penina. Annaħ kienet sterili mingħajr tfal u minħabba fek kienet kontinwament tirċievi uġigħ mingħand Penina. Penina iva kienet tinkija ħafna għaliex kellha ħafna tfal u Annaħ ma kellix. Imma edna li din Annaħ ma riditx tpattijiela. U hawn nistaqsi, u inti tpattija xejn? Annaħ iddeċidiet li tressaq it-talba tagħha quddiem il-mulej. U ekku fil-maqdes ta' Silo fejn kien hemm l-arka tal-Patt li għallut kienet tfisser il-preżenza tal-mulej. Hawnhekk insibu l-Annaħ maraqlija li kienet issa qiegħda f'dan it-tempju għamlet il-kuraġġ u bħerqa aktar mis-soltu bdiet titlob lill-mulej biex jiftakar fiha u jagħtiha tarbija. Annaħ ma waqfitx imma għamlet ukoll wegħda lil Alla għedna li jekk jagħtiha tifel hija tagħtih lill-mulej għal ħajtu kollha. Rajna wkoll waqt li kienet f'din is-sitwazzjoni taqsim il-qalb bidmuħ ġelbel minn fuq ħaddejha, Annaħ kienet qiegħda hemmhekk titlob bil-ħerqa u lanqas biss kienet indunat li kien hemm Meli, il-qassis tat-tempju li kien qed josserva kollox. Iva dan il-qassis innota f'dik il-mara xi ħaġa mhix normali għal kollox, tant li jikkonkluda li din il-mara Annaħ setet xorbot xorb qawwi li laħlaħa xi ftit u issa ġiet fil-maqdes bla ma taf xi trid u x'qiegħda titlob. Imma aħna nafu li Annaħ kienet tassew qalba maqsuma, kienet qed tagħmel talba ħerqana u tiddialoga ma' Alla. L-aħħar darba jekk tiftakru semmejna wkoll it-tip ta' talba li talbet Annaħ. Hija interessanti ħafna, kienet talba ta' interċessjoni u għedna li għandha 4 karatteristiċi fundamentali. Ekku li jekk irridu li t-talb tagħna ta' interċessjoni jkun validu biex ingħidlek ikun jiswa jkun jgħod, ġi tkun l-ewwel talba li vera ħirġa mill-qalb. Annaħ kienet qed titkellem f'qalba, kienet qed tagħmel talba fil-profond ta' qalba. Int li qed tismani. Tkellem xejn l-Alla fil-profond ta' qalbek. It-tieni karatteristika tat-talba ta' Annaħ hija interessanti wkoll, il-mod kif tindirizza din it-talba tgħidlu mulej Alla tal-eżerċti. Mela kienet qed titlob lil xi ħadd li hu kap ta' eżerċtu sħiħ, ta' qaddisin ukoll li naturalment jistgħu jintervjenu b'qawwa u seta'. It-tielet karatteristika li hija interessanti f'din it-talba ta' interċessjoni hija li kienet talba ċara. Għatini tifel, mhux mulej please jekk tista', le irridu, għatini tifel tgħidlu, int kapaċi jittijuli.
qed titlob b'ċerta konvinzjoni, b'ċerta fiduċja li dan Alla jista' u ġa se jisma' u din li ġejja importanti jeżid semmija u se jagħtiha dak li qed titlob. Ġifieri mulej għatini tifel qed tgħidlu ċar u tont x'tixtieq. Ekku, itlob int ukoll b'din iċ-ċertezza, b'din il-konvinzjoni lill-Alla. Ir-raba' u l-aħħar karatteristika kienet talba perseveranti. Damet titlob ħafna quddiem il-mulej u kif għedna tant li Eli baqa' mħawwad. Interessanti ħafna ta' din il-perseveranza fit-talb hux veru. Ekku l-aħħar darba spiċċajna dawn l-4 karatteristiċi. Illum iżis semmija jekk inkomplu naraw x'ġara wara li Janna għamla din it-talba ħirġa mill-qalb li kienet talba indirizzata lil mulej tar-Eżerċiti, talba ċara, talba perseveranti. Imma x'ġara wara? Ġara li ġiet ikkritikata. Timpressjonani din, għax aħna nimmiraw dejjem lejn is-suċċess. Ġiet ikkritikata, ġiet majra, kien hemm min ajjara. Interessanti hux. Ekku, aħna hekk dejjem moħħna fis-suċċess, nippretendu issa li wara li tlabt lili ħajċabċpuli ma li noħroġ mill-knisja wara xi laqgħa ta' talb wara l-qudiesa jew xi ħaġa oħra, nippretendi li l-oħrajn jgħidu li kemm int mara sew jew raġel sew, jew kemm ħadd gost narak fil-knisja. Is probabbli. Issib min jgħidlek, int mhux suppost qiegħda fi kċina, tipprepara, mhux suppost qiegħda mal-familja, mhux suppost qed tagħmel dik jew l-oħra. Dawn iltaqgħu magħhom, ma tibżawx. X'jiġrila din Anna? Damet titlob ħafna quddiem il-mulej u Eli kien qed iħares lejn fomma. Anna kienet titkellem f'qalba, xuftejha biss kienu jitħarku u leħena ma jinstemax. Għalhekk Eli ħasibha fis-sakra u qalilha kemm seddum fis-sakra. Eħles mill-inbit li għandek fuqek. Importanti ħafna ta' din għax aħna ekku kifet dejjem nistennew iċ-ċabċib, dejjem nistennew it-tabtipa fuq spallejna u għax naqdu lil-mulej nistennew tabtipa ikbar. Mentri mhux hekk jaħdem Alla. Ara kemm importanti jeżis semmija nkun naf il-pedagoġija ta' Alla. Mhux kif naħsbu u nippretendu aħna jaħdem Alla. Eli ħaseb ħażin. Interessanti din ta' Eli wkoll li ħaseb ħażin u ma arafx x'inhu jiġri. Għaliex? Għax Eli kien raġel tajjeb bażikament, però kien hemm mument f'ħajtu li ma arafx jieħu stand quddiem ulidu. Infatti insibu dan il-fatt fl-ewwel ktieb ta' Samwel kapitlu 2 mixtieq jaqrah. Insibu li jmur quddiemu bniedem talla jgħidlu imma inti rrispettajt lil uliedek iktar minn Alla. U għax irrispetta lil uliedu iktar minn Alla, Alla warbu lil-Eli. Kien raġel qaddis, kien raġel tajjeb. Anki kien jagħti pariri tajba lil Samwel, naraw iktar fid-dettall il qudiem. Però għax irrispetta lil-uliedu aktar minn Alla, allura huwa sar iva uffiċjal tal-kult, però ma baqax iktar il-bniedem divin, jiġifieri ir-raġel li jaqra il-moħħ ta' Alla, li din hija l-qofol tal-konsagrazzjoni. Il-bniedem konsagrat irid ikollu spiritu ta' disċerniment li jaraf jaqra l-ġrajiet, li jaraf il-moħħ ta' Alla. Huwa fundamentali, l-iktar ħaġa importanti li tkun iva kapaċi taqra il-moħħ ta' Alla u tifhem il-ġrajiet. Eli kellu dan ir-rigal, imma ġie meħud minn għandu, bħalma jista' jiġi meħud minn għandek, bħalma jista' jiġi meħud minn għandi. Nibża ħafna jien li jista' jiġi meħud minn għandi minħabba d-nubiet tiegħi. Isimgħu Anna kif twieġbu lil-Eli, tgħidlu, lejja sidi, jiena mara b'qalba moġuha u ma xrobt la imbit u lanqas xorb ieħor li jsakkar, imma qiegħda niftaħ qalbi quddiem il-mulej. Araw it-talba tagħha, qiegħda niftaħ qalbi quddiem il-mulej. Inti ftaħ qalbek quddiem il-mulej. Kemm importanti li nifqu kultant u niftħu qalbna mal-mulej. Anna kienet tassew qalba maqsuma u qaltlu ċar lil-Eli. Le, ma xrobx imbit u lanqas xrobt xorb ieħor li jsakkar, imma qiegħda niftaħ qalbi quddiem il-mulej.
Fil-fatt miskina dina l-annaħ kienet sajjetta fil-Bnazzi, qatt ma basret li jeli kien se jgħidilha hekk. Għalhekk Anna għamlet il-kuraġġ, fetħet qalba u qaltlu minn xiex kienet għaddejja. Anzi komplet tgħidlu li għamlet weda ma' Alla li kien ifisser li jekk Alla jisma' t-talba tagħha hija tiċċaħħad minn bina billi tagħtih kompletament għas-servizz talla fit-tempju. U allura Eli hawnhekk jinduna bl-iżbal tiegħu u jagħmilha profezija. Induna li quddiemu kellu mara għaqlija daqskemm ta' fidi f'Alla. U ma kellux ħaġa oħra xi joffrila għajr li tittama fih. Mur bislim, jgħidilha. Alla ta' Iżrael jisma' t-talba tiegħek u jagħtik kull ma tlabtu. Jagħmilha profezija sabiħa ħafna bid-den tiegħu ta' Alla. U iwieġbet, jalla l-qaddejja tiegħek issib ħniena f'għajnejk. Eżis semmija, isimgħu kemm interessanti dan li ġej. Mill-ewwel ktieb ta' Samwel, kapitlu 1, vers 17. Il-mara qabdet triq tal-ura. Kielet u wiċċa ma baqax bħal qabel. It-tarbija kienet għadha ma ġietx. Kienet għadha sterili. Imma għaliex hija talbet u dan ir-raġel Eli għamel din il-profezija, wiċċa nbidel, wiċċa ma baqax bħalma kien. Xi minn daqqitux veru, wara t-talb tagħna aħna nibqgħu kif kodna, wiċċna ma jinbidilx. U r-raġuni hija wisq probabbli għax ma nkunux tfajna il-pis tagħna fuq il-bulej, jew jekk inkunu tfajna fuqu, kif nafu ħorġu nerġgħu noħduh fuqna. Allura wiċċna ma jinbidilx. Ġili jettilkom ftakru daqsxejn l-istorja ta' Mari bil-qoffa. Din kienet għaddejja bil-qoffa fuq rasa kienet mimlija patata, ħaxix, kienet xi ħaġa komuni qabel. U din il-mara kienet għaddejja u semmet raġel li kien bitrak sejħela u qalilha, itla Mari. Jgħatlu grazzi Sinjur mela le, u telet u għadet bil-qeda u din baqgħet iżżomm il-qoffa fuq rasa. Mari, niżel dik il-qoffa u qiegħda fuq it-trak. Ma tarax Sinjur, minn fuq li jabbejt li ħatabi bkoll il-qoffa bil-patata, għaltlu Mari. Ħafna drabi jeżis semmija, l-istess ħaġa jiġri lilek u lili. Alla qiegħed iġorna u la darba qiegħed iġorna fuq it-trak tiegħu, qiegħed iġorru wkoll il-qoffa bil-patata tagħna. Il-qoffa bil-problemi tagħna. Hija stupida li jiena nkompli nġorri l-patata jien meta huwa qiegħed iġorni. Hija tad-daħ. Għaliex jiena dak li nagħmel, jiena ma nitfax il-qoffa tal-problemi fuqu. Inċedi illum stess billi naqbad il-qoffa tal-problemi tiegħi u nqedhom fuq it-trak ta' Alla. Hekk ixtieqni Alla. Qiegħda nagħmel hekk. Iddeċiedi. Għalhekk wiċċna ma jinbidilx wara li nkunu tlabna għax ma nċedux li nagħtu il-problemi tagħna lilu jew jekk intuhomlu hekk nerġgħu wara ftit neħduhom fuqna. Importanti. Għalhekk ħafna drabi m'hemmx exchange fit-talb tagħna. Għax kif għedt nerġgħu nieħdu l-problemi lura magħna. Kunu persważi li jekk nagħtuh il-problemi lil mulej huwa jagħtina lura il-mistrieħ tiegħu. Iva kif appena jien lil mulej intih il-problemi tiegħi huwa immedjatament itini il-mistrieħ. Ma nibqax immur ngħidu bil-problemi u fl-istess ħin inżommu m'għandi. Ħafna drabi jiġri li jmur qudiemu ngħidlu ara mulej, fil-qoffa għandi din il-problema, din il-patata, din il-problema. Il-mulej jgħidli orrajtihom li issa. U jien ngħidlu le, ħanżommhom jien mulej. Allura jgħidli żommhom int hi x'nista' ngħidlek, ġorrom inti, x'nista' ngħidlek hi. San Mark itina xi ħaġa interessanti dwar it-talbe. Jgħidilna li min jitlob ma jitlobx biex jaqla. Jgħidilna min jitlob ikun diġà smajtu sew għala dak li jkun talab. Isimgħu,
dak kollu li titolbu emnu li ġaqlajtuh. Min jitlob ma jitlobx biex jaqla xi ħaġa. Min jitlob ikun diġà għala dik ix-xi ħaġa imma dejjem jekk għandu l-fidi, Alla ikun diġà sema' it-talb tiegħek u dejjem se jagħtik dak li għandek bżonn. Anzi ġa jkun tajulek. Sintendi, aħna nafu veru. Il-mulej tagħna jtina dak li nixtiequ dejjem jekk dan ikun taġid għalina. Ejjew eżis semmija, permezz ta' din il-pawsa mużikali ngħidu mill-profond ta' qalbna, Jesus, what a wonder you are. You are so gentle, so pure, and so kind. Għalikom is-silta, Jesus, what a wonder you are. What a wonder you are. You are so gentle, so pure and so kind. You Eżis semmija, rajna li Jannaħ hija l-mara li batietu ġveru u id-batija għamlita żgħira. Għarfet ħares il-fuq ġveru. L-uġieħ immarkala lir-ruħa. Għarfet hija ma tarmix il-ġawra ta' tbatija. Importanti ħafna li inti wkoll li qed tismani ma tarmix il-ġawra tal-uġieħ. Uġieħ trementa ma jkollokx tarbija bl-inkejja ta' mara, mhux xi ċajta żgħira. Ma jkollokx tarbija minn fuq jinkuk. Importanti li ma tarmix il-ġawra ta' tbatija ixini. Tibżax, għax għad jasal il-waqt anki għalik meta jiġrilek bħal Jannaħ. X'jiġri? Ejjew naraw, sa naqra versu 20. Imbagħad Elkana flimkien maż-żewġ nisa irritornaw lejn darhom f'Rama.
Anna qaltlu l-żewġa b'dak kollu li ġrala u toħroġ il-għaġeb Anna issa ħarġet ila. Mela lajb kien spiċċa u dmuħ ta' niket imbidlila fi dmuħ ta' ferħ. Penina issa tebqet ħalqa u rat kemm kienet qed tiżbalja bl-ikraħ. Anna ħtqalet u meta wasal żmiena wildet iben u semmitu Samuel għaliex kif qalet hi tlabtu lil-mulej. Il-mulej jiġifieri meta jasal il-waqt se jagħtik it-tarbija jew dak li qed titolbu. Jekk taraf tistenna imma. Iva, jasal il-waqt. Jasal il-waqt li inti wkoll tkun tista' tkanta bħalma kantat Annaħ. Morru waqraw, dejjem mill-ewwel ktib ta' Samuel kapitlu 2. Se naqralkom minn vers 6 jiena. Araw x'kantat. Il-mulej jibat il-mewt u naf x'jiġifieri il-mewt, tgħid Annaħ. U jagħti l-ħajja. Iniżżel fl-imwiet u naf x'jiġifieri. U jtalla u naf x'jiġifieri wkoll. Il-mulej jifaqqar u Annaħ tgħid naf x'jiġifieri. U jagħti l-ġid, ibaxxi u jolli wkoll, iqajjem mit-trab lill-imsejken u l-fqajjar jerfaw mill-miżbla u jqedu mal-kbarat biex jiret tron ta' ġieħ. Huwa innu eżis semmija li jasal mument li tista' tkantah anki jint li forsi mhuwiex il-bogħod. Għax it-tentazzjoni li ġġalna naqtaw qalbna tinsew qatt għandha bidu u għandha tmiem. It-tentazzjoni mhijiex infinita, għandha bidu u għandha tmiem. U jiġi mument iva fejn it-tentazzjoni tispiċċa u anki jint tkun tista' tkanta. Jekk ħafna drabi aħna nkunu wasalna fl-aħħar jaħasra u nċedu u l-mulej jgħid il-maduffi, issa ċediet. Ġurnata kull ma kien baqala dik it-tbatija kienet se tispiċċa u dik il-ġurnata inti ċedi taqta' qalbek. Ekku, naraw lil Annaħ issa bit-tarbija li twildet li għadna semmitu Samuel, din it-tarbija sintendi daħlet ferħ kbir fid-dar ta' Elkana u bir-raġun. Issa kien jonqos il-weda li titkompla, kienet wedet li jittifel tagħtih lill-mulej, kien ifisser tħalleħ fit-tempju ħalli jservi lill-mulej hemmhekk. Għalhekk Anna stennit għal madwar 3 snin, bad flimkien ma' bina Samuel, ħadet magħha oġol ta' 3 snin, efa tqiq u żaqq imbit. Marret fil-maqdes ta' Silo u ħalliet li t-tifel hemmhekk fit-tempju kif wedet ħalli dan iservi lill-mulej. Jint impressjonani ħafna meta Anna ħtasal fit-tempju flimkien mat-tifel u tgħid lil-Leli nitolbok Sidi daqskemm int ħaj, kapitlu 1 qed naqra vers 26. Jiena jien dik il-mara li kienet wieqfa hawnhekk quddiemek 3 snin ilu, tiftakar? U int ħsibtni kont fis-sakra meta rajtni nċaqlaq xuftejja biex nitlob? Kemm huwa importanti u veru. Din il-mara tmur tgħidlu hekku, jiena jien dik il-mara. Jien nista' nagħti xhieda li l-mulej kien fidil. Jiena tlabt u tlabt bil-ħerqa. Jiena jien dik il-mara. Tiftakar kemm kont nibki għax ma kellix tarbija? Ara issa t-tifel. Ekku xhieda, testimonjanza. Jiena jien dik il-mara. Xhieda ta' xiex eżis semmija. Mhux tal-koerenza, mhux ta' kemm hija brava, mhux ta' kemm hija qaddisa, imma xhieda tal-fedeltà ta' Alla. Jiena jien dik il-mara. Jien rajt li Alla kien fidil, li Alla żamm il-kelma tiegħu. Jien naf li Alla huwa blata. Jien naf li Alla qiegħed wara kollox. Jiena jien dik il-mara, arani. Eżis semmija. Din hija xhieda li aħna rridu nagħtu
li Alla huwa setani, li Alla huwa qawwi, li Alla huwa kbir, li Alla fuq kollox huwa fidil. U jiena dan esperimentajtu ħafna drabi fil-ħajja tiegħi. Esperimentajtu iva fil-ħajja tiegħi. Int li qed tisma' esperimentajtu bla dubju intu kol. Nispiċċa b'din l-istorja żgħira ma interessanti ħafna. Wieħed għadu tar-reliġjon waqt li kien hemm rivoluzzjoni kbira mar fuq wieħed bidwi u qallu neqirdulkom il-knejjes tagħkom, naħarqu l-kappelli tagħkom, naħarqu lill-Alla tagħkom. U dan il-bidwi jaraw kif wieġeb. Jista' jkun tistgħu taħarqu l-knejjes, tistgħu taħarqu l-kappelli, imma żgur mhux se jirnexxielkom teqirdu lill-Alla tagħna. Jiġifieri ħadd ma jista' joħodilna din il-viżjoni, għalhekk importanti eżis semmija li nkomplu nemmnu fiha, li nkomplu inħarsu lejha. Għax ħadd ma jista' jeqirdilna lil dan Alla maħbub tagħna li qiegħed kontinwament ifessfislek u jgħidlek tħallix qalbek titħawwad, jiena qribek. Ekku Anna baqgħet l-omm ideali ta' Bena Samuel. Hija ta' kull sena kienet tinseċ mantar lil Bina biex meta tmur fit-tempju ta' Silo flimkien ma' żewġa Elkana fl-okkażjoni ta' xi festa tieħdu magħha. Hemm li kien iberikhom u jfarraġhom b'kelmiet mulej. Il-karattru ċar u mnaqqax ta' Anna jidher fl-aqwa tiegħu fil-għanja li għanniet bratt il-ħajr lill-Alla. Hawn der kemm dillhom qatt ma tkabret, anzi dejjem iċċeknet għax kienet taf li Alla jħobb lil min hu umli u ċkejken. Anna kienet żgura wkoll li għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir, anki f'każijiet diffiċli ħafna. Il-mara bla tfal wildet 7 u tbielet il-mara b'ħafna tfal. Alla semmija huwa providenza u jħares il-ħajja ta' kulħadd, imma b'mod speċjali il dawk li huma viċin tiegħu u jħares il-passi tat-tajbin tiegħu u l-ħżiena fid-dlam jintemmu. Dan kollu Anna ħġarbitu u wexitu. Il-ħajja tal-familja ta' Elkana għada teżisti magħna semmija f'tant ommijiet, imma nittamaw għax min ipoġġi t-tama tiegħu falla bħalma għamlet din il-familja f'Rama, ekku jirbaħ dejjem kif rajna li rebħet Anna flimkien ma' Elkana. Ekku, infaħru u nirringrazzjaw lill-Alla għal din il-personaġġ bibliku li tant tal-mitna. Hemm ħafna veru x'nistgħu nikkupjaw u napplikaw minn dak li għalmitna Anna f'dan il-programm. Ekku jien minn qalbi insellem lilek li segwejt dan il-programm. Il-paċi miegħek. Li jisma' talba tiegħi ħatini widen nitolbok bil-nina weġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax int Alla tiegħek u fik nittama għax int il-ken tiegħek u ruħi bil-għaċċa li